F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti Jeżis. F'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja. Il-Knisja tistiden lill-ulida kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru flimkien ħajjisru u jitolbu. Jekk lejt tal-mulejn iċċelebraw hekk, jiġifieri bismih tal-kelma talla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nkunu nistgħu nittamaw li nissieħbu ma' Kristu fir-rebħ tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu falla. Alla qaddes dan in-nar ġdid. Int li permezz ta' ibnek kebbist fil-fidili tiegħek in-nar iħeġġeġ bid-dija tiegħek. U għatina li f'din il-festa tal-Għid aħna li tħeġġu b'xewqat qaddisa biex naslu fis-sema għal-festa bla tmiem tad-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Kristu il-bieraħ u l-lum, il-bidu u t-tmiem, l-alfa u l-omega, tiegħu iż-żminijiet u l-eternità, lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi iħarisna u jżomna Kristu il-mulej. Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-imwiet, mill-qalb u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet.
id-dawl ta' Kristu. Inrodu ħar lill-Alla. Id-dawl ta' Kristu. Inrodu ħar lill-Alla. Id-dawl ta' Kristu. Inrodu ħar lill-Alla. Jifirħu l-qtajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla. Ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' Sultan kbir.
Tifraħu koll art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb, u fid-dija tas-sultan ta' dejjem, ħajara fil-ħolqin kollu, li juħeles mid-dlamijiet li ħakmuh. Tifraħu kol omna l-knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajat ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq, Nerfa'hom lejn il-mulej. niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew li b'qalbna u bruħna kollha, nerfaw leħinna biex infaħru lil Alla li ma jidirx, il-missier tal-jista kollox, u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini, u ħallas għalina lil missier etern, id-dejn li kien għamel Adam, u bid-dem għażiż tiegħu li xerret għalina, ħassar il-kitba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw edin namlu l-festa tal-Eid, meta nqatel dak il-ħaruf veru, li demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu, intħriġt lill-missirijietna u li Iżrael mill-Eġittu, u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubitna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jaqaċċat kull rabta ħażina, jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħnina tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba u żalima bħala, biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt, ħalli tifdi lil min kien il-sir. Kemm tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' dam, biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet, la darba stħaqila feddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fid-dnub, u jimtela bil-ferħ kull min mnikket. Xlejl ta' bil-ħaqħini, meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma tal-art, dak li ju ta' ma dak li ju tal-bniedem. Brat ta' ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missier qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun, mamul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulej nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda d-dlamijiet ta' dan il-lejl. Intilqgħu bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewba ta' filgħodu x'ħin jisbaħ, issibu għadu jaqbad, dik il-kewba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl wislim fuq il-bnedmin kollha,
u issa jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti eżies, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl għaddejs. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu l-kelma t'Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex isalva l-poplu tiegħu u kif fl-aħħar batilna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu lejt tagħna Alla jwasslu sal-aħħar bil-fidwa sħiħa. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ, u id-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra. Kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U Alla qal: ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla id-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla: ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla: ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art, u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla: ħatnibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu, u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla: ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-qassim ta' żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla ż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara ż-żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jriġu l-jum u l-lejl u jiffirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla: jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewwiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżgħud l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ
skont ġensom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikom Alla u qalilhom, weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġensom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġensom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġensom u l-bejjem tad-dar skont ġensom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġensom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom, nislu u oktru u imlew l-art u waħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxien tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxien tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-6 jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-7 jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-7 jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tiba tal-mulej bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu t-tiżjin kollu tagħhom, bħal fġarra l-mijiet ġabar u l-ibħra l-kbar f'imħażen. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li jew għażel bwirtu, mill-loli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tjieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int qassam bordni tal-ħaġeb l-emejjel tiegħek
għamel li l-mifdijin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa fil-kobor minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sakrifiċċju tal-Għid tagħna li hu Kristu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u wieġeb: hawn jien. U huwa qabad u qal: aqbad lil ibnek il-waħdieni u li int tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morita u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-seb, xed il-ħmar tiegħu, ħaw 2 mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak qatta il-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jiena u ż-żagħżugħ immorru sa hemmhekk u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab tas-sagrifiċċju qabbih fuq ibnu u ħam fidejh in-nar u s-sikkina u telqu it-tnejn flimkien. U Iżak qal lil Abraham missieru: Missier, dak wieġbu: hawn jien ibni. U Iżak qallu: hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu il-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-ħruq? U Abraham wieġbu: Alla jaħseb hu fil-ħaruf tas-sagrifiċċju ibni. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U wara waslu fil-post li kien sejjaħlu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lil ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. Kif sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewietu qallu: Abraham, Abraham. U hu wieġbu: hawn jien. U hu qallu: la tmitx idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma iċċaħħadux minn ibnek il-waħdieni. U Abraham rafa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u raw muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frix. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham sema dan il-post: Jahwe ire, jiġifieri il-mulej jipprovdi. Kif għadu jingħad sal-lum. Fuq il-muntanja Jahwe jeri, il-mulej jipprovdi. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abraham mismewiet u qallu: naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba inti għamilt ħaġa bħal din u ma iċċaħħaġ minn ibnek il-waħdini, jiena imbirkek żgur
u inkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għad jiret il-bibien tal-dewwa tiegħu u jidbierku il-ġrus kollha tal-art talli smajt minn kliemi. Il-kelma tal-mulej. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti iżżomm fidejk xortija. Inżommu il-mulej dejjem qudiemi għax bik fl-eminti qatt ma ninstaħer. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Ek jifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiekeb għax inti ma titlaqnix mill-imwiet, ma tħallix lil maħbub tiegħek jaqgħu il-qeba. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Ħarisni, o Alla, għax fik nistken. Nitolbu. U Alla missier, inti xxerret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha lat tal-uliet skont il-weda tiegħek bil-misteru tal-għejd li l-qaddej tiegħek Abraham tagħmlu kif ħliftlu missier il-ġnus. Għati lill-poplu tiegħek li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili. Għid lill-uliet Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U int olli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u oforqu. Uliet Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U ara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tienet ta' Iżrael telaq u mar warajhom u l-kolonna ta' sħab minn quddiemhom marret għadet warajhom u ġiet bejn it-tienet tal-Eġizzjani u t-tienet ta' Iżrael. Kien hemm misħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. U mbagħad uliet Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk.
L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar, iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bid-dbatija setgħu imexxuhom. U imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè medd idu fuq il-baħar. U ma sbieħ il-jum il-baħar raġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-mulej u qalu: Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkiba waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjieti il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar, l-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej issebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu. Lill-poplu tiegħek intwasslu u tħawlu fuq il-muntanja il-wirt tiegħek, l-imkien mulej li jien għamiltu għamartek, il-maqdes sidi li ħejjew idejk. Il-mulej isaltan għal dejjem ta' dejjem. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Nitolbu. O Alla, fid-dawl tal-patt il-ġdejt int fissirtilna l-eġubijiet li għamilt mal-poplu tiegħek fil-patt il-qadejm. U rejtna kif il-baħar tal-qasab u għaxbija tal-fonti tal-Mamudija. U kif il-poplu ta' Iżrael meħlus mill-jasar tal-Farawn u għadel misterjuż tal-poplu Nisrani. Għat il-virtu tal-fidi lill-ġnus kollha biex jiksbu l-privileġġ tal-poplu magħżul tiegħek tal-imoddi u jitnislu mill-ġdejt bl-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen.
qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: Intkom li bilaċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn. Inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex il-ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax, isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bl-ikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Ara, jien qiegħed xut fost il-ġnus, prinċep u leġiżlatur fuq il-popli. Inġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafux jiġru lejk, minħabba fil-mulej, Alla tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjem bil-ġieħ. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu ssibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib, ħajħalli triqatu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna għalih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma għola ismewwit mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom. Il-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xitla u s-silġ jinżlu mismewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew u ma jsaqqu l-art, imma jġiluha tinżel u tnissel u tinbet. U tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kenti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jien nittama u ma jkollix minn xiex nibża. Għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħar lill-mulej, sejħu ismu, arfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru lill-ismu li huwa fil-għoli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Għannu lill-mulej, għax għamel ħwejjeġ kbar. ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tagħmar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int waħdek it-tama tad-dinja. B'fomm il-profeti tiegħek ħabbart minn qabel il-ġrajja tas-salvazzjoni li qed tisseħħ illum. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jimxi l qudiem fit-tajjeb
jekk ma tnebbħux int bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Gloria lill'Alla filoli tasmewi. Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit, Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit. U paċi fl-art lil-bnedmin tarida tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej bewadini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missir. Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit, Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit. Intlit neħidnu bita dinja henna lina, intlit neħidnu bita dinja il-qattal btana, intli jedfu l-lemin tal-missir henna lina, għalix int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit, Gloria l'Alla florita sema, Gloria l'Alla florita smewit. Nitolbu, o Alla inti ddawwal dan il-lejl li żjed qaddis bis-sebħ tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu ta' adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk fis-safa ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-lieta ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-imwiet. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqired dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub, min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qatt ngħixu ma' Kristu.
Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għandix taħkem fuqu. U il-mewt miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tistu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes kont San Mark. Kien għadda is-Sebt. Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilku l-ġisem ta' Ġesu bijhom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar. U bdew jgħidu lil xulxin,
min ser igarbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar. Iżda meta ħarsu, raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġemb. Kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin liebes libsa bajda u inħasdu. Iżdu għalilhom, xejn la tinħasdu, qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-imwiet, mhuwiex hawn. Araw il-post fejn kienu qegħduh. Imma morru għejdu lid-dixxiepli tiegħu u lil Pietru li hu sejjer fil-Galilija qabilkom. Taraw hemmhekk kif kien għalilkom. Il-kelma tal-mulej. Ħuti eżis ejjew inkantaw bil-qawwa kollha u bil-ferħ kollu ta' qalbna, bis-saħħa kollha li għandna. L-Alleluja illum, l-Alleluja tifħir lill-Alla. Ejjew nifirħu verament, ejjew niċċelebraw verament. Biex tgħid qabar bil-Griek tgħid mnemeion. U din hija l-kelma fl-oriġini ta' żewġ kelmiet li aħna nużaw anki bil-Malti, il-kelma memorja u l-kelma monument. San Mark qalilna li dawn in-nisa marru ħdejn il-qabar, marru fil-ħdejn il-mnemejjon. Fil-memorja tagħna, fil-memorja ta' kull wieħed u kull waħda minnha hemm stampata, markata il-kelma qabar. Fil-fatt, il-kelma memorja dit tintuża l-ewwel darba flimkien mal-kelma monument għall-ewwel darba biex tfakkar dawk li għaddew qabilna il-mejtin. Il-qabar sar tifkira, sar memorja tan-nies li għaddew qabilna. U l-kelma qabar allura hija impressa, hija markata fil-memorja tal-bniedem, fit-tifkira tal-bniedem. Kull wieħed u kull waħda minna għandu markat f'moħħu din il-kelma qabar, it-tmiem. Imma llum il-Vanġelu qiegħed iwasslilna aħbar tant kbira, tant qawwija, tant sabiħa. Illi qiegħed jgħidilna li flok din il-kelma qabar immarkata fil-kelma memorja tagħna, flok il-kelma mewt, hemm il-kelma ħajja, hemm il-kelma qawmin. Tgħidu li kif mhux faċli anqas għalina kif ma kienx faċli għan-nisa tal-Vanġelu tal-lum. Fil-fatt il-Vanġelu tal-lum meħud minn San Mark illi aktar xuwa mill-iktar oriġinali jirrakkonta b'mod xott għall-aħħar x'ġara għaliex għax aktar li dan il-Vanġelu nkiteb fuq rakkont ieħor, rakkont iktar primittiv illi kien idur fl-idejn tal-insara fl-ewwel 6 snin, 10 snin minn wara l-mewt ta' Ġesu, ġifieri rakkont kmieni ħafna. Dan il-Vanġelu jurina kif in-nisa ma setgħux jemmnu, ma setgħux iniżlu l-aħbar tal-qawmien ta' Ġesu. Jgħidilna l-Vanġelu li kien għadda s-sibt, Fi kliem ieħor rid jgħidilna isma' kienet għaddiet it-tradizzjoni tal-lut.
kienet għaddit l-idija tal-lowt li l-bniedem irid jintem u jispiċċa imbagħad min jaf kemm wara illi jkun niżel fil-qjan tal-art kif jgħidulna s-salmi, kif tgħid it-tradizzjoni ludija. Il-ġusti forsi dawk illi jagħmlu t-tajjeb fil-ħajja jinġabru x'imkien ma' missirijiethom, x'imkien ma' missirijiethom. Din kienet l-idija tal-poplu ludi. Imma għadda s-sibt. Din l-idija spiċċat issa. U dawn li 3 nisa, Marija ta' Magdala, Marija Om Ġagbu u Salomi, dawn li 3 nisa li kienu preżenti fil-Kalvarju li għadu jaraw mill-bot lil Ġesu item ħajtu fuq is-salib. Dawn li 3 nisa issa jixtru l-fwejjaħ biex imorru jitilkuh bihom. Ma kienx flużanza tal-lut illi meta jmut xi ħadd wara xi jiem imorru jidilkuh, le ma kienx flużanza tal-lut. Imma dawn it-3 nisa li insibuhom ukoll fil-Vanġelu bħala uħud mid-dixxiepli ta' Ġesu. Jew aħjar uħud minn dawk li kienu jaqdu lil Ġesu, l-irwol tagħhom ta' nisa kien ta' għaddejja aktar milli ta' dixxiepli. Dawn reġgħu marru lura fejn is-sejt tagħhom, fejn is-sultan tagħhom li għalkemm kien intemm huma f'qalbhom kienu għadhom ma rrassenjawx ruħhom mat-tmiem tal-persuna li kienu jaqdu, li kienu qimu. U xtraw il-fwejjaħ biex iqisuh bħala sultan u ma kienux jidilku l-lut lill-mejtejn tagħhom, u speċjali jekk kienu jkunu diġà mitfuna, imma kienu jidilku lir-rejjiet l-islaten. Dawn li 3 nisa għadhom ifittxu f'Ġesu sultan ta' din id-dinja, sultan li jeħlishom mill-seta, mill-kontroll ta' Ruma, sultan li jagħtihom il-libertà. U l-Vanġelu jkompli u kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar, kmieni ħafna. Fil-jum wieħed, hekk jgħid San Mark, fil-jum wieħed, fl-Eħad, jum Eħad, fil-jum tal-Ħadd. Dawn it-3 nisa imorru filgħodu kmieni bejn wieħed u ieħor fir-raba sara, jiġifieri bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu, meta jkun għadu dlam, dak il-ħin ikun għadu dlam, imma jgħidilna l-Vanġelu kienet telet ix-xemx. Ix-xemx mhux ix-xemx li taħraq, ix-xemx li tisreċ, imma d-dawl ta' Kristu rxoxt. Id-dawl fuq id-dlam. U bdew jiddiskutu bejnietom min se jneħħilna l-ġebla, min se jaqlibilna l-ġebla. Imma l-ġebla kienet maqluba. Kienet ġebla kbira ħafna, jimmarka mod enfatizzat, b'enfasi San Mark. Waqt li meta Giuseppe minn Arimatea kien igerbeb il-ġebla biex jalaq il-qabar, gerbiba bħalli kieku qisu mhu xejn, ma jidilniex San Mark li kienet ġebla kbira ħafna. Imma issa biex jimmaġinaw il-ġebla maqluba kellha tkun ġebla kbira ħafna. Kienet il-ġebla fil-moħħ u fil-qalb ta' dawn in-nisa, kienet il-ġebla fil-moħħ u fil-qalb tagħna. Biex naqilbuha din il-ġebla. Biex ingerbuha din il-ġebla. Kemm tqila, kemm kbira din il-ġebla. Biex nemmnu li tassew dik il-ġebla ma tifritx il-ħajja mill-mewt. Biex nemmnu li tassew m'hemmx differenza bejn dak li hemm barra u dak li hemm ġewwa fil-qabar. Biex nemmnu tassew li dik il-ħajja ta' barra tkompli, anzi tilħaq il-milja tagħha meta tgħaddi dik il-ġebla mal-mewt. Din hi l-aħbar li jirċievu n-nisa, din l-aħbar li nirċievu aħna llum, din l-aħbar li tagħti sens lill-istorja kollha ta' ħajjitna. X'sens fija li titwielet, x'sens fija li titħabat, x'sens fija li tbati, x'sens fija li tistinka, x'sens fija li tistudja, x'sens fija li jkollok professjoni, x'sens fija li tibni familja, jekk imbagħad jispiċċa kollox, x'sens fija. Jekk imbagħad din il-ġebla kbira li għandna fil-memorja tagħna li timmarkalna l-mewt u t-tek kuljum tant li kull ma nagħmlu, kull ma tagħmel ix-xjenza
u kollu kemm hu ġlieda kontra dan l-aħħar għadu li hu l-mewt. X'sens fiha l-ħajja tagħna? Jekk Ġesu illum ma rebaħx tassew il-mewt, jekk din il-ġebla mhux tassew imgerba u issa imislilek lil kull wieħed u kull waħda minna biex ingerbu din il-ġebla f'qalbna. Biex nemnu tassew li Kristu huwa rxuxtat, li Kristu huwa mqajjem. Imma kif se nagħmlu dan? Kif se nagħmlu dan? Għax tidher kbira u kbira tassew din il-ġebla. X'se jġelna nemnu jew se jikkonvinċina li Ġesu u tassew irxuxtat, li Ġesu u tassew imqajjem. U allura l-problema li għandek bħalissa, id-diffikultà li għaddej minna bħalissa, il-marda li għaddej minna bħalissa, il-problemi li għandek bħalissa, l-konfużjoni li qiegħed fija, id-dlam li għandek bħalissa, se jispiċċa f'dawl, se jispiċċa f'ħajja, se jispiċċa f'tama, f'ottimizmu. Min se jikkonvinċini b'dan? Għax jekk hemm il-qawmien, il-ħajja tagħna kollha kemm hi tieħu xejra oħra, tieħu sinifikat ieħor, tieħu tifsira oħra. Min se jikkonvinċini b'dan? Dawk jidħlu fil-qabar u jsibu żagħżugħ, jgħidilna l-Vanġelu, Neaniskos, żagħżugħ madwar 18-il sena, żagħżugħ fl-aqwa tiegħu, żagħżugħ libes l-abjad. Dan iż-żagħżugħ niltaqgħu miegħu diġà darbtejn oħra fil-Vanġelu ta' San Mark. Niltaqgħu miegħu fuq it-Tabor. Ġesu li jinbidel, il-ħwejjeġ tiegħu jsiru bojot bħas-silġ. Ġesu li juri lid-dixxipli tiegħu illi t-tmiem ta' ħajtu mhux il-passjoni, mhux it-tbatija imma l-qawmien. Imma dan iż-żagħżugħ niltaqgħu miegħu wkoll jekk tiftakru fil-Passjoni skont San Mark smajnija nhar il-ħadd li għadda ħadd il-palm. Fil-ġnien taż-żebbuġ ikun hemm żagħżugħ libes liżar, imgeżwer f'liżar, illi s-soldati jaqbduh imma jħalli l-liżar hemmhekk u jaħrab peri jgħidilna l-Vanġelu. Hija diġà tifsira minn qabel ta' dak li kellu jiġri wara, ta' kif kellha tispiċċa l-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Il-liżar, iċ-ċaruta, il-ġisem jibqa' iva fil-qabar imma Ġesu jirxoxta, Ġesu jaħrab, ma jaqbduhx is-soldati. Jaħrab. Dan iż-żagħżugħ libes l-abjad. U dan isibuh fil-qabar. Fejn? Fuq in-naħħa tal-lemin. Fuq in-naħħa tal-lemin. Ġesu ftit qabel lil Kajfa kien qallu qatt tarawni, taraw il-bniedem ġej fuq in-naħħa tal-lemin ta' Alla. U raw in-nisa lill-bniedem fuq in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Fuq in-naħħa tal-lemin tal-qabar. U dan iż-żagħżugħ xejdilhom lin-nisa, xejn la tinħasdu. Qegħdin tfittxu l-Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab, qam mill-mewt mhuwiex hawn. Araw il-post fejn qiegħduh. Dawk inħasdu n-nisa mifxu lejn. Tant li l-Vanġelu jkompli jgħidilna li dawn ħarbu, beżgħu, ħarbu. Tant li Marku juża l-istess verb illi juża biex jgħid x'għamlu d-dixxipli fil-ġnien taż-żebbuġ. Ħarbu, fixlu, ħarbu. Kif jaħrab il-moħħ quddiem din il-verità, quddiem din l-aħbar ġdida, din l-aħbar sabiħa, din l-aħbar li tmur kontra l-memorja tagħna. Aħna naħarbu bil-moħħ tagħna, l-moħħ tagħna jaħrab. Imma għandna mod kif din l-aħbar bil-mod il-mod tifforma, teduka u timmarka darba l-dejjem il-memorja tagħna. Li minnu l-mod? L-istess mod illi jagħti dak iż-żagħżugħ lil dawk in-nisa. Xejdilhom lin-nisa. Jgħidilhom morru għejdu lid-dixxipli tiegħu li hu sejjer fil-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk kif kien qalilkom. X'irid jgħidilhom dan iż-żagħżugħ lil dawn in-nisa? Erġgħu morru fil-Galilija. Fi kliem ieħor. Erġgħu jibdew aqraw il-Vanġelu. Fi kliem ieħor. Erġgħu isimgħu il-kelma ta' Alla mill-bidunet. Fi kliem ieħor. Ħallu il-kelma ta' Ġesu, ħallu il-ħajja ta' Ġesu. Ħallu l-esperjenza li Ġesu għamel mill-Galilija sa' Ġerusalem. Tkompli tedukalkom il-ħajja tagħkom. L-esperjenza tal-ħajja tagħkom, l-istorja tagħkom, il-ġrajiet tagħkom. Dan hu il-mod kif din il-ġrajja tal-lum
ma tibqax storja ta' darba fis-sena. Storja li nersqu lejja b'ħafna dubju u xettiċiżmu. U forsi għal xi mumenti inħossu xi ftit ferfir f'qalbna u ngħidu iva, tassew. Imma mbagħad nerġgħu għalli konna għal pessimizmu, għad disperazzjoni, għad dwejjaq illi bihom jordmuna jelbuna l-problemi li ngħaddu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din hi t-triq. Irridu mmorru l-Galilija, immorru l-Galilija. Il-Vanġelu ta' San Mark jatina din il-proposta ċara. Għal-Vanġelu ta' San Mark is-soluzzjoni ta' kif aħna bil-mod il-mod nibdew ngħixu il-qawmien ta' Kristu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Is-soluzzjoni hija ċara u hija waħda. Irridu nerġgħu nqalbu fl-Iskrittura. Irridu nerġgħu nisimgħu il-kelma. Irridu nerġgħu immorru l-Galilija biex naraw Ġesu x'għamel hemmhekk. Inħalluh jedukalna lil qalbna, inħalluh ikellimna, nagħmlu esperjenza ta' dixxipli nimxu warajh miegħu. U hekk jagħmlilhom lin-nisa. Inni niskos dan iż-żagħżugħ jgħidilhom intom x'iktar għaddejja in-nisa fil-mentalità semitika għaddejja mintom x'iktar għaddejja ta' dan ir-raġel. Jekk nibqgħu għaddejja ta' dan ir-raġel qatt ma ser nifhmu lil xoxt. Aħna rridu nsiru dixxipli ta' dan ir-raġel. Dixxipli ta' Ġesu li ben għażiż tal-missier l-istess ben ta' Alla. U allura il-ġurnata tal-lum dan il-lejl mudlam li jsir dawl, il-lejl li d-dawl tiegħu jibqa' jdawwar l-istorja tad-dinja, mhux biss dak li se jiġri wara, imma wkoll dak kollu li ġara qabel. Biex aħna nagħmluh tagħna, biex isir dawl tagħna, biex il-lejl tagħna isir dawl, isir nar, aħna wkoll rridu mmorru l-Galilija. Kemm hi ħaġa importanti. Jalla kull wieħed u kull waħda minna aħna l-insara nifmu l-importanza ta' smieħ tal-kelma. L-importanza li nerġgħu immorru l-Galilija, li nerġgħu nibdew inqalbu il-Vanġelu ta' San Mark mill-bidunet tiegħu. Tantu hekk, il-Vanġelu ta' San Mark qegħdin fil-konklużjoni tiegħu hawnhekk. Tafu kif jispiċċa. In-nisa tant kienu maħsuda illi ma qalu xejn lil ħadd. Full stop. Imbagħad hemm kelma u jaqaf bija. Infatti. Hekk jispiċċa l-Vanġelu ta' San Mark. Jew aħjar il-Vanġelu ta' San Mark jistedinna biex nerġgħu nibdew naqrawh. Infatti, iridu mmorru l-Galilija u nħallu lil Ġesu bil-Vanġelu tiegħu jeduka lil moħħ u l-qalb tagħna biex lejt ma jkunx ġurnata f'sena. Lejt isir il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħuti Jeżis, nitolbu lil Alla l-missier li jista' kollox biex isawwa bil-grazzja tiegħu fuq dan l-ilma ħalli dawk kollha li fih jitnislu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu mal-uliet adottivi ta' Alla.
mulej hnina. Kristu hnina. Kristu hnina. Mulej hnina. Mulej hnina. Addisa Maria Malla. Itlob għalina. San Mikil. Itlob għalina. Anġli Addisa taħalla. Itolbu għalina. San Juan Battista. Itlob għalina. San Giuseppe. Itlob għalina. San Pietru, San Paul. Itolbu għalina. Sant'Andria. Itlob għalina. San Juan. Itlob għalina. Santa Maria Maddalena. Itlob għalina. San Stefano. Itlob għalina. Sant'Ignazio d'Antiochia. Itlob għalina. San Laurenz. Itlob għalina. Santa Perpetua u Santa Felicita. Itolbu għalina. Santa Agnese. Itlob għalina. Sant'Ursula. Itlob għalina. San Girgor. Itlob għalina. Santu Istin. Itlob għalina. Sant'Atanasio. Itlob għalina. San Basilio. Itlob għalina. San Martin. Itlob għalina. San Benedetto. Itlob għalina. San Francisco, San Domenico. Itolbu għalina. San Francisco Saverio. Itlob għalina. San Giovanni Maria Vianney. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Santa Catarina ta' Siena. Itlob għalina. Santa Teresa ta' Gesù. Itlob għalina. Beato Nazio Falezzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Addisina kollha taħalla. Itolbu għalina. Uriħni namana. Ehlisna nitolbuk mulej. Min kull dħeni. Ehlisna nitolbuk mulej. Min kull dnub. Ehlisna nitolbuk mulej. Mil-mewt ta' dejjem. Ehlisna nitolbuk mulej. Bl-inkar Nitolbuk mulej. bil-mewt u l-qawmin tijek. Ehlisna nitolbuk mulej. Bl-Ispirtu Santu imsawa fuqna. Ehlisna nitolbuk mulej. Lilna midimbin. Ismana nitolbuk mulej. Għaddes bil-grazzja tijek dal-ilma tal-mamudija għat-nissi l-ġdid ta' ulidek. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu ibena tal-ħaj. Ismana nitolbuk mulej. Kristu ismaħana. Kristu
Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal tana. U Alla, b'qawwa li ma narawiex bl-għajnejn tal-ġisem, Int tagħmel leġubijiet bis-sagramenti tiegħek. B'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-magħmudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li tqaddis. Fl-ilma tad-dilluvju inti tajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnisslu drawwiet tajba. Int għaddejt lil uliet Abraham fl-inxejf minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawn ikun xbija minn qabel tal-poplu Mammed. Ibnek Ġesu Kristu, wara l-magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan, kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel fuq is-salib, ħareġ minn ġenbu ilma imħallat bid-demm, u wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom morru u għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha l-għajn tal-ilma tal-magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li jintħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim tad-dnub permezz tas-sagrament tal-magħmudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbok mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti biex daw kollha li bil-magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Jeżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan imqaddes, ejjew inġeddu l-wediet tal-magħmudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk tiċħdu l-idnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Tiċħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub. Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u Sidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox
missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdejt bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubitna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Rajt li l-maħireċ mit-tempju min-naħa tal-lemin. Alleluja, alleluja. U kull min itlaħa minn dan l-ilma il-korraw salvazzjoni u Ħuti Eżies, f'dan il-lejl għażiż, ejjew nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex lejt il-kbir ta' ibnu l-waħdini iwassal grazzja u għena sħiħa fil-familji tagħna u fid-dinja kollha. Għal poplu kollu ta' Alla biex l-insara jkunu għad-dinja sinjal ta' tama ċerta li ħajja telep il-mewt u l-imħabba telep il-biża' nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li qed jiġu mħejja biex jirċievu s-sagramenti biex jiftu qalbhom għall kelma ta' Alla, jitqawwew fil-fidi u jsiru parti mill-komunità Nisranija b'mod aktar sħiħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jinsabu fid-dlam tal-inċertezza u t-tiġrib biex il-mulej li jeqret il-bibien tal-imwiet jagħtihom il-ħelsien mit-toqol tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li jinsabu maqudin ma' din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa biex il-ferħ tal-għid ikun għalina bidu ġdid u jagħtina ħeġġa ġdida għal qadi tal-missjoni tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biskit tal-qalb tagħna kull wieħed u kull waħda minna jaħseb ftit fil-mewt li għandu f'qalbu, fid-batija, fid-dwejjaq li qiegħed iġor. U biskiet b'tama u fiduċja sħiħa nitolbu lil mulej biex iddawl iż-żernieq tal-għid jiddi anki hemmhekk f'dawk il-kantunieri mudlama ta' ħajjitna. U Alla li bil-qawmien ta' Kristu tajtna mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem, wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek u bit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Alla tiegħi jiena nħobbok u nemmen fik. Mulej tiegħi, Alla tiegħi jiena nħobbok u nemmen fik. Jinrodlok ħajr għaliex mis-sema nżilt il-ġmiel ħallejt warajk biex bniedem bħali sirt obtejt sal-mewt u issa ħajreb biħomt minn l-imwiet. Mulej tiegħi, Alla tiegħi fik.
biex tibqa' dejjem qrib sakemm itul iż-żmien jiġbidna lejk Ġesu għax għandek biss il-ferħ u l-slim. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nemmen fik. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nemmen fik. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' nitolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti ta' dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteri tal-għid u għamel li l-istess sagrifiċċju ikun ilna ta' għajnuna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar aħna nxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla edha itennulek. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, Qaddis, Qaddis, ismewitu l-art bil-glorja mimlin. Osanna, Osanna, Osanna fl-għoli ta' smewil. Osanna, Osanna, Osanna fl-għoli ta' smewil. Imbirek min ġej, fisem
Missier ħanin, mitċokontana li tolbuk, bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija sliem, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isqfijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, om l-istess Salla u Siedna Ġesu Kristu, tal-Arus tagħha San Ġusep u tal-Apostli mill-Martritija, Pietru, Pawlu u Andrija u tal-Qaddisin tiegħek kollha, għall-mertu it-tal tagħhom naf kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li joġbok nissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Birek o Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għawl il-lejl qabel ma bata, ħajl ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refa għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla. ħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza
tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna vittma safja qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Miċċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Takar ukoll mulej fil-qaddija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna għalihom mulej u għatu lilhom il dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena dawn l-islim. Lilna wkoll midinbin qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek Ġwanni, Stiefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbna mimlija bit-tama illi aħna maħniex b'kombinazzjoni illi il-mewt mhix it-tmiem ta' kollox imma aħna wlied ta' missier li jħobbna bimħabba li ma tintemx u allura la jintemmu li jħobb u lanqas aħna l-maħbubin ejjew induru lejh fiduċja sħiħa fih u bix-xewqa li nħobbu lil xulxejn biex niċċelebraw verament il-qawmien ta' Ġesu anki fostna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Induru lejh u flimkien bi kliem ħuna l-kbir ngħidu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi tħarix lejn nubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Henalina
al paci int. Atina, atina, tina al paci, tina al paci, tina al paci int, Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, rebbieħ fuq il-mewt, danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, issejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Naqdu spiritualment u ngħidu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu hija nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti hija nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Panis angelicus, fit panis hominum,
Nitolbu. Xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għejd hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom lilkom li nġbartu hawn illum u li qegħdin fi djarkom issegwu din iċ-ċelebrazzjoni għal din il-festa solenni tal-għejd, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħnina tiegħu iħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. Amen. U li ġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu fil-festa tal-għejd iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Regina Celi, letare, alleluia. Quiaque meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deo, alleluia. Sultana tas-sema ifrah, alleluja, għax dak li sħaqlek tkunhom, alleluja. Amtannin wid kif kien qal, alleluja, itlob l-għalina, ifraħu tenna Marija, alleluja, għaliex il-mulej qam tasib minn bejn imwiet, alleluja. Sultana tas-sema ifraħ, alleluja, għax dak li sħaqlek tkunhom, alleluja. Qam bejn imwiet kif kien qal, alleluja, itlob l-għalina, alleluja, ifraħu tenna